Jiena Sander u flimkien ma' Responsible Gaming Foundation għamilna esperiment ma' dawn l-4 titfal. Mela, nibdew waħda. Maja, x'ismek? Maja, Tara, u minn fejn inti? Miż-Żejtun. Żejtun, proset. Aiden, kif int? Okay. Marra, jidher komdu dak is-siġġul għandek? Komdu? Iwa. Mbagħad hemm Jamie, kif inti, Jamie? Tajjeb. Tajjeb, minn fejn int? Minn Birzabbuġa. Kemm għandek ħutek? Waħda. Ma tantx mur tajjeb magħha kif qed tieli waħda. Kemm ikbar jew żgħar minnek? Ikbar. Gwen, kif int? All right. Jaw ġemma soft toys, għandek soft toys warajk. Leta ħuti. Imma kemm għandek ħutek int? Nej. Nej. Għarajta kif għalita Jamie di, motiju għat li t-nej jek. Problema. Bdejna nuru l-itfal stampi u filmati biex naraw ir-reazzjoni tagħhom. Lob responsabbli. Lob li tista' tkun tilab int. Eżempju, jien nilab games ta' 7 plus u 3. M'għaddhomx toqgħod ħafna fuq l-iskrin għax inkella jkollok ġieħ ta' ras jew inkella għajnejk jweġġaw ħafna. Gwen, inx taħseb? Is l-istess palu, imma li ħażin meta teqpa' eżempju ħafna fuq u anka moħħok jisek hawn min ma eżempju jekk teqpa' ħafna fuq il-laptops u hekk jisek tkun eżatt irrabjata ġieli. Irrabjata? U għaliex jiġrilek hekk tirrabja? Għax ma nkunx irrid ħadd jitellifni. Imma l-lob mhux ħaġa li tuħu gost tagħmel, kif Naf, imma jisek ma nafx il-laptop ma naf. Naf x'inhuma. Dawk il-Peggy number. Peggy, xiex? Peggy number. X'ikun tal-Peggy number? X'ikun tal-Peggy number? Tal-age tiegħek. Mhux nifhem ta' ċaħat Maja, tista' tfehmni naqra int. Per eżempju, jekk tkun Peggy 7, tkun ikbar minn 7 biex tilgħab għall-logħba. Ġifieri dawk ikunu moħħlim mal-logħob? Iva, ikunu jisom Peggy one age li tista' tilgħab, eżempju jekk tkun 18 u inti tkun iżgħar minn 18 ma tistax tilgħabha dik il-logħba għaddek wisq żgħir. Da jkun meta tixjin, meta int eżempju tmur ġo ħanut li jibħ il-konsols u hekk u l-logħob. U taqbad din-logħba li vera kont tixtieqha. U mbagħad tara l-ewwel tara kemm hu l-Peggy. Il-Peggy huwa in-number ta' kemm hu l-age tiegħek eżempju hawn 3, 7, 12, 16 u 18. Jekk int għandek 18 tista' tixi l-18. Sew. Int għandek 7 years old, tista' tilab ta' 7 u 3. Ġifieri għandi 43. Salabhom kollha, All right. U intom imma ġieli ċiti għajtu ġifieri ġieli labtu xi logħba li mhix tal-Peggy number tagħkom? Aha. U x'ikun fiha mbagħad? Klim żiena u ma seħżiena. X'inhuwa? Klim żiena. U allura taħseb li xi ħaġa tajba u xi ħażin imma? Ħażina. All right. Imma allura ma nagħmluhiex u nerġgħu mhux hekk, ġifieri jekk naraw logħba bil-Peggy number ħażin ma nagħmluhiex mhux hekk? Twaqfu. Tgħidlu li għadek wisq żgħir eżempju biex tilagħba. Vera. Tgħidlu żgħir. U intom, x'taħsbu dwar il-Peggy numbers? Tagħtu kasom?